L-għaqda mhux governattiva Step Up for Parkinson's ħejjiet dokumentarju li se jkun qed jintwera fuq One fi-żfin il-Milied u li ta' spazju lil persuni bil-kundizzjoni Parkinson's disease. Natalie Muschamp spjegat li l-għaqda qed tippromuovi z-żfin bħala parti mit-terapija għall-Parkinson's. Fil-fatt mitejn persuna jingħataw 10 klassijiet fil-ġimgħa li jgħinhom jiffunzjonaw aħjar fil-ħajja. Step Up for Parkinson's is a volunteer organization that helps people with Parkinson's disease and their carers, so their family members, through free specialized movement classes. So they come for free, they meet as much as they can. We used to have 10 classes per week before COVID. And besides the classes, we're actually more like a family. We have dinners together, we spend birthdays together, and we also perform together. Sfortunatament l-imxija tal-COVID-19 ħarbtet ħafna mill-pjanijiet li kellha din l-għaqda kif l-attivitajiet fiżiċi kellhom jieqfu u l-ħidma nqalbet għal waħda virtwali. Il-produttur Fabrizio Fenek li ħadem fuq id-dokumentarju spjega lan ta' dan id-dokumentarju li se jintwera fit-22 u fil-25 ta' Diċembru fuq One. Bdejna vjaġġ fih id-dokumentarju mill-bidu tal-Parkinsons minn meta nibdet l-idea minn Natalie u tevolvi l-istorja kif din l-organizzazzjoni baqgħet tikber u tikber, saret laħqu anka fuq 200 parteċipant. U l-istorja bad tibqa' wkoll tevolvi, insiru nafu l-parteċipanti fih id-dokumentarju u d-diffikultajiet li kellhom fl-organizzazzjoni sa l-ikbar diffikultà li llum qegħdin jaffaċċjaw minħabba l-COVID-19.